Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum edin nofru di l-Quddisa għall-erwieħ tal-familji ċefaj u Magro. Jew nħallu l-mulej biex din il-Quddisa tkun mument ieħor tal-laqa ma' Ġesu, laqa ma' Ġesu li qam, u għalhekk biex nitħejju tajjeb għal din il-laqa jew nirrikonoxxu lilna nfusna bħala midinbin quddiem il-mulej. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla ħanin li ċelebrazzjoni tal-misteru tal-għajt li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina frott li jibqa' għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kmandant u l-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qalilhom: aħna qednielkom fuq li qednielkom biex ma tgħallmux fuq dan l-isem. U waraw, issa mlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna ħtija ta' dem dan il-bniedem. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli l-bnedmin. Alla ta' missirijietna qajjem lil Ġesu li jintom qtiltuh billi dendiltuh ma' għoda. Alla qollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. X'in semgħu dan saħnu ħafna u waħluha f'rashom li joqtluhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini il-bniedem li jistken fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq irħżina biex jaqret minn fuq l-art tifkirietom, jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Alleluja, alleluja. Tumas, emmint għax rajtni, ħen dawk li ma rawx u emmnu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd, u minnu mill-art u tal-art, u jgħid ħwejjeġ tal-art. Dak li hu ġej mis-sema u fuq kulħadd, u jixhed dak li ra u sema, imma x-xhieda tiegħu ħadd ma jilqaħħa. Min kull laqa x-xhieda tiegħu ikwettaq li Alla u l-verità. Għax dak li bagħtu Alla jgħid il-kliem ta' Alla, għax Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl. Il-missier iħobb il-liben u ħalla kollox f'idejh. Min jemmen fl-liben għandu l-ħajja ta' dejjem. Iżda min ma joqgħodx għal-liben ma jarax il-ħajja.
imma tilqa' fuqu il-korla ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum jerġa' ifakkarna f'żewġ mentalitajiet jew żewġ dinjiet. Il-mentalità ta' Alla u l-mentalità tad-dinja. Din id-distinzjoni li ikomuni fil-Vanġelu, ikomuni aktar fl-Ittri ta' San Pawl, fejn hemm ċerta elementi nistgħu ngħidulhom ġejjin minn Alla. Il-mod kif inħares lejn il-ħajja tiegħi ikollu perspettiva aktar wiesa, aktar vasta. Nipprova nara l-affarijiet bil-għajnejn t'Alla. Alla li m'għandu żmien, Alla li għalih kollox preżenti, Alla li kapaċi mill-mewt joħroġ il-ħajja. Il-mentalità ta' Alla li tfakkarni fl-imħabba lejja nnifsi, lejn l-oħrajn u lejn Alla qabel kollox. F'kuntrast ma' dan imbagħad hemm il-mentalità tad-dinja. Il-mentalità li tagħlaqni fiha nnifsi, il-mentalità li tinkwitani biex jien nakkumula għal-għada, il-mentalità li tenni nħares il-ħajja tiegħi lejn mument wieħed, lejn il-mument ta' issa. Mentalità wkoll li tista' żommni skjaf ta' xi weġgħat li kelli fil-passat tiegħi. Issa aħna dawn iż-żewġ dinjiet irridu ngħixu magħhom il-ħin kollu. Kif jgħidilna l-istess kelma tal-Alla aħna fid-dinja imma maħniex tad-dinja. Walhekk il-Vanġelu tal-lum fil-waqt li kif ngħidu dejjem biex il-Vanġelu jħalli l-frott irrid jitlaq mir-realtà tal-ħajja tagħna, filwaqt li nħarsu lejn dak li għaddejjin minnu llum, kulħadd dalgħodu u kull xi qed isimgħu dil-qudiesa, kulħadd għaddej miċ-ċirkustanza tiegħu partikolari. Forsi hawn minnu ferħan, forsi hawn minnu mdejjaq, forsi hawn min qed jistenna ħabar sabiħa, it-twelid ta' xi tarbija pereżempju, u forsi hawn min qed jistenna t-telefon biex jara l-qarib tiegħu mieċ. Forsi hawn min ferħan għax ħajintaqa' ma' xi ħadd, u forsi oħrajn qegħdin jibżgħu jintaqgħu ma' xi ħadd, għax forsi dan ix-xi ħadd iweġġagħhom meta jintaqa' magħhom. Ix-xini ċ-ċirkustanza tal-ħajja tagħna l-Vanġelu qed jgħinna u qed ifakkarna biex inħarsu lejn dak li għaddejjin minnu aktar bil-għajnejn ta' Alla u anqas bil-mentalità tad-dinja. U jekk inħarsu lejn dan l-affarijiet bl-għajnejn tiegħu, nistgħu aktar inkunu liberi. Sew jekk l-aħbar hi tajba u sew jekk l-aħbar hija anqas tajba. Jekk jien ġej xi ħadd li jweġġani, nista' verament inħobbu lil dak li jkun billi anke niddefendi lili nnifsi. Għax hemm l-imħabba lejja nnifsi u l-mulej jippromovija dik il-ħaġa. Jekk jien qed nara aħbar oħra x'inhi, jekk inħares lejja biss mhux bħal-mument ta' issa, imma f'kuntest akbar, f'kuntest ta' ħajja sħiħa, bil-għajnejn ta' Alla dik tista' tinbidel. Nistgħu nagħtu ħafna eżempji, però kull wieħed waħda minnha għandu l-esperjenza tiegħu. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej x'inhu għandna x'għandna fil-qalb tagħna, ejjew nitolbu l-grazzja llum li nħarsu lejn dak li għaddejjin minnu anqas bil-mentalità tad-dinja li tagħlaqni li tpoġġini aktar ankrat mal-art, u jew nitolbu il-grazzja biex bil-qawwa tal-Ispirtu inħarsu lejn dak li għaddejjin minnu aktar bil-għajnejn ta' Alla. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa ejjew flimkien irresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti, għall-katekisti, għal dawk kollha involuti fl-impenn pastorali tal-Knisja.
biex il-kelma tiegħek tibqa' dejjem tiġi imxandra. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanin għal kull wieħed waħda minna biex ix-xinijiet ċirkostanza attwali tal-ħajja tagħna dejjem nippruvaw inħarsu lejn iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna bil-għajnejn tiegħek. Nitolbu. Irresqulek Missier ħanin il-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju kemm fiżikament, kemm b'mod virtwali biex dan is-santwarju jkompli jkun ta' mezz ta' miegħek. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuħuti bil-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Waqt tifħir glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqassa kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna nitħejjew għal ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek. Bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bih u li tiddawl jitwieldu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dehem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajl, qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna liħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fl-erwieħ tal-familji Ċefaj u Magru, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħnejja, jissit wis-sultan, rebbi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. U jissaħut il-leżiż nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġra darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ningħaqad miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna, il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax dak li inti snaqlek tkun ommu, Alleluja, il-men